Raġel ta' 57 sena mill-Mostan darab gravi wara l-waqa' minn fuq sellum fi-skola fil-Mellieħa. Jidher li r-raġel kienet jagħmel xi xogħlijiet fl-iskola li tinsab fit-triq qasam barrani l-Mellieħa meta waqa' minn fuq is-sellum li kien qiegħed fuqu. Fuq il-post issejħet ambulanza li ħadet lir-raġel l-Isptar Mater Dei biex jingħata l-kura meħtieġa. Aktar tard huwa ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi gravi. Sewwieq ta' mutura tisofri minn ġrieħi gravi wara ħabta fl-Imsida kmieni tlieta filgħodu. L-inċident seħħ ħabta ta' 8 ta' filgħodu fi triq il-wied tal-Imsida l-Imsida, meta mutur tal-għamla Piaggio Vespa missuq minn Ingliż ta' 46 sena li jgħix l-Asri ħabat ma' Peugeot 308 missuqa minn raġel ta' 35 sena miż-Żurrieq. Fuq il-post issejħet ambulanza li ħadet lis-sewwieq tal-mutur l-Isptar Mater Dei għall-kura, fejn aktar tard ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar dawn iż-żewġ inċidenti għadhom għaddejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.